l-impatt tal-Covid sissa fuq-il-finanzi tal-pajjiż is-sena l-oħra, u qed ngħid issa li l-gvern ikun għadu ma laqx b'mod komplet il-kontijiet tiegħu għas-sena l-oħra, l-impatt issa jidher li se jkun ta' xejn anqas minn 900 miljun euro. Jiġifieri, il-Covid f'infieq addizzjonali kif ukoll fit-tħul illi naqasnieh sabiex inkunu nistgħu nikkombattu l-Covid vis-a-vis l-ekonomija tagħna, l-impatt finanzjarju kien ta' xejn inqas minn għas-sena l-oħra 900 miljun.